kont jiena u l-tfal tiegħi mxejt magħhom hekk qas għalmuni. Dan huwa kliem Alfred Martin, raġel minn San Pawl il-Baħar li qed jakkuża lill-Gvern li wetta inġustizzja miegħu. U dan għaliex l-art li kien jikri hu mingħand il-Gvern għal dawn l-aħħar 11-il sena spiċċat ingħatat lil Gaffarena mingħajr ma kien infurmat. Iltqajna ma' Martin f'waħda mis-7 proprjetajiet li nataw mill-Gvern lil Gaffarena fid-dil jinten tal-iskandlu ta' Strada Zekka. Dik f'Baħar iċ-Ċaq, veduta mill-isbaħ faċċata tal-baħar għall-kwiet. Alfred beda jirrakkontalna kif bdiet l-istorja. Kollox beda 11-il sena ilu, meta hu beda jikri din l-art. Jiena hawnhekk għandi titlu ta' kera tal-post. Kont ħadtu tender mingħand il-Gvern xi 11-il sena ilu. Kienet ħaġet tender fil-Gazzetta tal-Gvern, applikajt għaliha u erbaħniha. Ili 11-il sena fih hawnhekk. Iżda minkejja li din l-art kienet mikrija lis-Sur Martin, l-istess Alfred Martin sar jaf biss li l-art in kwestjoni ippropju din mill-gazzetti. Issa dal-aħħar sirt naf li ma tiegħi, sirt naf il-beraħ lula fil-Gazzetta. Meta rajt fil-Gazzetta li tawa lil ċertu persuna. Il-mistoqsija awtomatika kienet allura kif il-Gvern ħadlek l-art mingħajr ma nfurmak b'xejn. Alfred beda jirrakkontalna li ftit ta' xhur ilu il-Gvern beda jagħmillu pressjoni biex iħalli l-art u jerġa' jtieħlu lura. Għaliex kienet abbandonata. Jiena kont xejn mħawwad ma nafx kif tgħidilha l-kelma għax jien qatt ma abbandonajtu l-post, kont ngħix fih fis-sajf hawnhekk, tagħmlu 3 xhur fih, kelli d-dawl, kelli l-ilma. Issa f'daqqa waħda kollox telaq bil-meters, kollox telaq. Kelli d-dawl, kelli l-ilma ngħixu fih regolari, bathrooms, kollox, xina, kienet dar normali. Darba minnhom Alfred Martin marġi ma għawdex u meta ġie lura kellu telefonata mid-Dipartiment tal-Artijiet li jaqa' direttament taħt il-Prim Ministru Joseph Muscat. Ġemplu li tal-Lenz għallu li jindu l-kelmu għax qiegħed abbandonat il-post. Mort niġri l-Lenz trom li mhux abbandonat, għadni f'kont biex xi xahar ilu jiena. Għallu li le, u ġejt niċċekkjaw veru kien imkisser kollu. Ġifieri f'ġimma kissru li da. Għax jiena kont ġimgħa għawdex, sakemm ġejt l-wara, kissru li kollu, sibtu mkisser. U rridu jaħdu li għax mhux qed nieħu kasu l-post. Mhux vera. Sa Diċembru li għadda kienu għadhom għaddejjin it-taħdidiet bejn id-Dipartiment tal-Artijiet u Alfred Martin. Sakemm darba minnhom 6 xhur ilu mar id-Dipartiment tal-Artijiet u xi ħadd għallu hekk. Konna qed niddiskutu biex inneħħu l-asbesto, ġifieri sa qabel il-Christmas li għadda kont għadni nitkellimhom u qalu li qed inkellimhom biex inneħħu l-asbesto. Mbagħad qal waħda minnhom kienet avukatessa qalt li di mhix min-naħa tagħna ta' ġejja il-Ministeru jridu b'saħħa kbira hemmhekk. Imbikkem u ddispjaċut, Alfred Martin qed jinsisti li din l-art tingħatalu lura. Ġejt jittieli lura, għax jien ħossajja għall-kemm hija tal-Gvern, imma ħossa qiegħda tiegħi 11-il sena hawnhekk. Almenu għalilna Sur Martin u kellu jingħata dik li magħrufa bħala choice of first refusal lakienu li kien qed jokkupa din l-art għal dawn l-aħħar 11-il sena. Iżda l-Gvern kellu pjanijiet oħra f'moħħu. Jiena nħoss li jien kelli niġi konsultat, il-Gvern għandu jagħmel investigazzjoni biex jara kif daw qabdu ħadu li ma kellmunix u jara għaliex taw ħadd ieħor meta jien kont hawnhekk u ma offrewlix il-first choice of biex nixtriha jien għax ma qalulix ħares inti qiegħed hemmhekk, jew kont hemmhekk, jew għandek konstruzzjoni hemmhekk. Dik qed tiswa daqshekk trid tixtriha għax ma qalulix lili. Alfred Martin qed ixhom xi ħaġa tinten ħafna f'dan id-deal. Li nista' ngħid hija tant kemm saret maġla u mistura l-biċċa xogħol li qabduk ċertu suspetti jekk hux il-verità kif li qed jintqal fil-ċertu media. Alfred Martin ma felaħx aktar fuq l-istonku u qalilna dak li jħoss u x'beħsibu jagħmel fil-konfront tal-Gvern. Kont jiena u l-tfal tiegħi mxejt magħhom hekk qas kellmuni. U l-istess ħaġa ħan nagħmel jien, mhux se nkellmu l-Gvern. Għax kan weġġani b'serjetà xi hawnhekk kien tiegħi għalkemm naqgħu ngħid li hu tal-Gvern kien tender għandi ma kont qisu tiegħi nizra nagħmel fih niġi kull sajf 3 xhur. Qabatu ħadu li mingħajr ma informani. Mela n-nisek. U biex tajtu l-ħadd ieħor biħejtu l-ħadd ieħor ma biħejtux lili. Għaliex di? Din hemm xi ħaġa li ma toġobnix jiena kif saru l-affarijiet. Għalija kienet inġusta u l-Gvern ma b'inġustizzja kbira kontra tiegħi.